Adrian Delija rrifjuta li jkun parti mix-shadow cabinet ta' Bernard Gregg. Irrapportat dan it-Times fil-faċċata tal-gazzetta tagħha fejn qalet li kelliema l-kap nazzjonalista ikkonferma li Delija qal lil Bernard Gregg li jippreferi ma jkollux portafoll fix-shadow cabinet ta' Gregg. Delija li baqa' membru parlamentari u fl-aħħar jiem mindu ma baqax kap tal-Oppożizzjoni tkellem ta' spiss fil-Parlament ma jridx ikun parti mix-shadow cabinet tal-kap tal-Partit Nazzjonalista anki jekk Bernard Gregg offrilu u xtaqu li jkun parti. It-Times rapportat li Bernard Gregg insista li Delija jkun parti mix-shadow cabinet tiegħu. Wara li ħariġlu għan-nofs biex ineħħih minn kap, Bernard Gregg qal li Delija għadu validu. Sorsi li tkellmu mat-Times qalu li Bernard Gregg għadu ndeċiż dwar jekk hux se jagħmel tibdil kbir fix-shadow cabinet li kellu Delija. Dan ifisser stampa l kollox differenti li kien ta' Gregg qabel meta ftit wara li ġie elett kap għal diġà għandu f'moħħu kif se jifforma x-shadow cabinet tiegħu. Nhar il-Ħadd wara li nifhmu li fallew it-trattattivi bejnu u bejn Delija biex jikkonvinċih ikun parti mit-tim tiegħu, Bernard Gregg reġa' tefa' botta lejn Delija dwar il-grupp parlamentari. Bla dubju aħna kellna grupp parlamentari li ġieli jagħmel xhur ma jiltaqax. Mela allura sfortunatament dak il-grupp parlamentari wkoll ma setax jiffunzjona u ma jistax jikkomunika sew. Mindu Bernard Gregg laħaq kap il-Partit Nazzjonalista tilef ukoll numru sew ta' kunsilliera b'ħafna kunsilliera, membri tal-kumitati sezzjonali u attivisti irreżenjaw mill-partit wara li ma felħux il-mod kif Delija twarrab u floku l-establishment poġġa lil Bernard Gregg. Saħansitra l-kunsillier ta' San Juan David Dalli li issa se jkun indipendenti għalhekk fuq programm televiżiv. Kellim l-kap għax inti għadak il-kap tiegħi. Good. U tieqa l-kap tiegħi. I'm proud to say he is not my leader.